Fuq il-fosos il-kap nazjonalista Bernard Grek kompla fejn ħalla jajjat u bfat teħzina saħan sitrast fuwa kifuwa bizzaxħa gver ta' gvern nazjonalista li pajizna ra serplas fl-ekonomija anke jek daħħal il pajizna fi proċedura ta' deficit eċessif. Min serplas mibni fuq l-ekonomija soda li ħalla l-partit nazjonalista fl-2013 issa għedin namlu deficit kull sena. Fid diskors tijaw huwa kritika l-gvern li użal ġit ekonomiku sabiex fi żmien pandemija il-familji Maltin Wawċin flok ġab l-austerità. Fid diskors tijaw attakka il prem Ministru u ħareċ il-kilba għal poter. Jien irrid inkun il-Prim Ministru tiegħek. Jien irrid inkun il-Prim Ministru tiegħek. Jien Rritinkun il-Prim Ministru tijek. Rritinkun il-Prim Ministru tijek. Bernard Grek injora l-kollox l-investimenti li saru fl aħħar snin fil-gżira uċija, fostom l-introduzzjoni ta' Fiber Optic Cable ġdid bejn Malta Wawdex b'investiment ta' 4 miljon euro u l-Gozo Innovation Hub b'investiment ta' 10 miljon euro. Skontu l-arloċ Fawdex waqa id-dur fizz min gvern nazjonalista u koll l aħħar investiment rivoluzzjonarju fawdex issa ilu 30 sena. Meta kien għaldar boħra il-partit nazjonalista fil-gvern li bena il-vapuri tal-Gozzo Channel. Fil-diskors tijaw ma naqasx jitkellem kontra Malta. Ninsab disgustat kif dan il-gvern nisse l-isem pajizna fil l Għal kem l-oppozizjoni nazjonalista baqet sem f-konsultazzjoni publika fuq white paper dwar il-reforma fil-liġi tal-kannabis, issa attakka l-gvern wara l ilħat fil-odu inqabat li lanqas kien jaf li gvern prezenta white paper fuq din il-materja. Ilu jitkarbinna biex intuħ l-opinjoni tana fuq il-kannabis, il-xur, fuq il-fosos għal boħra spikkat il-ferita miftuħa ta' dawk li raw li l-lejdrin dalija jitqacċat minn kap biex flok juħodlu postu Bernard Grek. Ta' nekkif ta' madwar dalija rifjutaw li jitħaltu man bil għeda u deru lepsin kolla flokkijiet jaqblu bil-kidba ti mejdrin dalija fuqom d-dim dawk prezenti, Bernard Greg spiċċa jistaqsi lill-familji Maltin Wauchin jekk fl axħar disa' snin il-familji Maltin Wawċin eċu aħjar. F'dawn id-disa' snin tal lejber iċ-ċifri kibru imma familtek, e dak aħjar? <muricularly music>